It-tnejn filgħodu l-ambaxxatriċi Maltija għal Eurovision ta' din is-sena, Michela ħallit Malta b'titjira lejn Iżrael sabiex il-ġimgħa d-dieħla tuħu sehem fl-64 edizzjoni ta' dan il-festival li se jsir f'Tel Aviv. Michela bil-kanzunetta Chameleon se tuħu sehem fit-tieni semifinali li se ssir nhar il-ħamis 16 ta' Mejju li se tkun qed tkanta fil-11 post. L-ewwel finali se ssir it-tlieta 14 ta' Mejju. Jekk Michela tgħaddi mis-semifinali, terġa' tkanta fil-finali tas-sibt 18 ta' Mejju. Minn kull semifinali jgħaddu 10 kantanti fejn dawn imbagħad jingħaqdu mal-5 pajjiżi meqjusa bħala l-Big Five u l-pajjiż rebbieħ tas-sena l-oħra, l-Iżrael, fis-serata finali. Michela ġibdet l-ammirazzjoni ta' bosta f'pajjiżna wara ftit ta' xhur ilu rebħet il-kompetizzjoni X Factor. Filwaqt il-produzzjoni tal-kanzunetta Chameleon ukoll kellha kummenti pożittivi immens, inkluż fuq livell internazzjonali.